Il-fakultà għat-tisjih tas-soċjetà fiħdan l-Università ta' Malta hija ħolqa importanti għall-iżvilupp tal-professjonisti li jaħdmu minn l-aktar għandu bżonn f'pajjiżna. Li tagħżel li taħdem ma' nies li jinsabu f'xi żmien ta' sfida hija għażla ta' karriera sabiħa u li għandu ħafna bżonn f'pajjiżna. Waħda mill-esperjenzi li ħassejt li tal-limt waqt dal-kors hija kif jiena niġi influenzat u ninfluenza s-soċjetà li ngħix fiha. Il-Dipartiment tal-Istudji tal-Familja huwa dipartiment żgħir u vibranti joffri żewġ courses fuq livell ta' master part-time, wieħed dwar it-terapija tal-koppja u tal-familja u l-ieħor fl-istudji tal-familja. Nofru wkoll PhD courses fuq issues innovattivi flimkien ma' professuri barranin illi jkunu qed jissupervajżjaw l-istudenti magħna. L-opportunitajiet fil-counseling illum il-ġurnata qegħdin jiżdiedu. Nista' ngħid li anke fix-xogħol tal-Pulizija illum il-ġurnata qegħdin jiġi offru dan is-servizz lill-vittmi tal-kriminalità u anke lill-Pulizija nfushom. Il-Fakultà tisħiħ tas-Soċjetà toffri aktar minn 30 kors f'oqsma soċjali varji fil-livell ta' ċertifikat, diploma, degree, masters u dottorat. Is-sabiħ tal-korsi tagħna huwa li l-professjonisti li ggradwaw magħna jistgħu jtejbu s-soċjetà tagħna. Studja magħna!